Ix-xjenza wara l-isport l-ikel il-festi tradizzjonali Maltin, id-dinja naturali u l-esplorazzjoni tal-ispazju se jkunu l-kol temi li se jiġu esplorati waqt il-programm tas-sajf Tesplora. Aktar minn 200 eżibizzjoni kollha mfassla tfal bejn is-sentejn u l-14 sena. Sa esperimenti hands-on, iġifiri jaraw bajnejhom u jmissu bidejhom literalment dak li jkun qed jiġri f'affarijiet li jkunu ovvji għalina matul il-ġurnata, ma nagħtux każ, ma nqogħdux nagħtu każ kif qed jaqgħad il-ġelat pereżempju, jew inkella il-murtali tal-festa kif huma bil-kulur, kif jiġu bil-kulur, x'kimiċi jużaw. Jiġifieri hemm ħafna stejjer wara il-ħajja tagħna ta' kuljum. U naħseb aħna nkunu qed inqarbu propju dan huwa l-messaġġ tagħna bħala Esplora li nqarbu x-xjenza, l-arti, t-teknoloġija, l-matematika, l-inġinerija qrib il-bniedem. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ, Riċerka u Innovazzjoni Kita Zoppardi faħar l-impenn ta' Esplora fil-promozzjoni tax-xjenza fost it-tfal, żgħażagħ u familji. Għal il-programm tas-sajf huwa eżempju ta' kif ambjenti li joffru tagħlim informali jistgħu jqanqlu kurżità, kreattività u mħabba x-xjenza b'mod inklusiv. Il-programm beda mill-1 ta' Lulju u se jibqa' għaddej sa 28 ta' Settembru.